Manuel Delija, il-blogger u esponent ewlieni tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista, beda jilqa' l-pressjonijiet li qed jaffaċċja Bernard Grech dan wara riżultat ieħor ikraħ għall-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali. It-tlieta filgħodu Manuel Delija beda bil-kampanja tiegħu biex Bernard Grech iżomm postu, dan wara li Grech innifsu qal li mhux se jirriżenja. F'artiklu tiegħu bl-isem Time to Regroup, Manuel Delija kiteb li Bernard Grech rebaħ il-punti mal-Kunsilliera Nazzjonalisti għall-isforzi tiegħu dan minkejja li tilef bl-akbar telfa elettorali fl-istorja ta' pajjiżna. Delija fl-artiklu tiegħu intefa' bruħu ġismu wara Bernard Grech hekk kif kiteb hekk. The PN will emerge with a fighting chance on the other side of the present anguish if it were to surprise or disappoint expectations and stick together. Referenza ċara l-establishment tal-Partit Nazzjonalista biex jibqa' maqut. Manuel Delija uża lit tat-tajjar Adrian Delija wara li konferma li mhux se jkun qed jikkontesta l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. B'differenza għal drabi oħra, Manuel Delija faħħar lil Adrian Delija għal mod ta' kif ġab ruħu f'din il-kampanja elettorali. Kien hawn li Manuel Delija tenna li Bernard Grech għamel mossa riskjuża li ħallit il-frott billi żamm lil Adrian Delija miegħu, indikazzjoni oħra ta' kemm l-establishment qed jitfarriħ fil-poppa tal-kap attwali biex iżomm postu. Hawn Manuel Delija sab il-ħin sabiex jattakka lill-ewlieni tal-fazzjoni Adrian Delija, il-Viċi Kap Nazzjonalista Roberta Rigo li bat messaġġ lil Roberta Mezzola biex f'dan il-mument diffiċli tgħin lill-Partit Nazzjonalista. Fuq Roberta Rigo Manuel Delija tenna li dak il-messaġġ kien qisu ittra ta' tfal lil Santa Claus. Intant f'artikli separati Manuel Delija kompla bis-soltu atteġġjament tal-Partit Nazzjonalista li jiżżoffjetta partitari laburisti fi ċelebrazzjonijiet tagħhom wara li tħabbret ir-rebħa storika tal-Partit Laburista. Bħal Andrew Borg Cardona qablu fejn qal li l-elettorat Malti kien u se jibqa' ġaħan, Manuel Delija kompla blajta li tista' sinonima mal-Partit Nazzjonalista. Jekk jien minix magħmul aħjar minn dawn l-idjoti stupidi, lanqas nafda li l-nifsi biex inrabbi tfal. F'artiklu separat Manuel Delija rrimarka li bħal donnu l-Partit Laburista babas sabiex rebaħ l-elezzjoni ġenerali. He played most foully for it għal Manuel Delija dwar ir-rebħa tal-Partit Laburista.